Mela inti għandek dawn iż-żewġ kolonni. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tal-Politika Soċjali David Aġus inqabad li ma kienx jaf li l-pensjonanti f'pajjiżna ma jħallsux taxxa fuq il-pensjoni li jirċievu. Dan derċar waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali waqt il-programm Extra mmexxi minn Xavier Balzan u li fih ipparteċipa wkoll il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Hekk kif id-diskussjoni żvolġiet fuq il-pensjonijiet u l-pensjonanti f'pajjiżna, David Aġus għalhekk. Number one, naħseb li l-pensjonanti tagħna m'għandhomx iqabdu bit-taxxa. Il-Ministru Michael Falzon pronti korreġa lil Aġus għall-iskorrettezza li qal. Pensjoni ma tinqabad xejn. Il-Ministru Falzon saħansitra ċenna l-bidla li saret taħt Gvern Laburista dwar dan. Meta kienet inbidlet l-amministrazzjoni fl-2013, dakinhar il-Gvern il-ġdid Laburista ma biddel xejn mill-budget li kien sar taħt amministrazzjoni differenti, biddilna ħaġa waħda biss. Il-minimum wage li dak iż-żmien kienet taxxabli. Konna minja mhux taxxabli. Iġvi tal-pensjoni le, mhijiex taxxabli. Intant David Aġus ders komdu għall-aħħar mal-Ministru Michael Falzon irrimarka li għal 22 sena sħaħ il-Partit Nazzjonalista żamm ifriżat il-pensjonijiet f'pajjiżna mingħajr qatt ma ta' żieda waħda. Ta' min juri, il-bej l-1994 u l-2016, 22 sena ta' amministrazzjoni nazzjonalista u biex inkun fer kien hemm sena 10 snin fin-nofs ta' Gvern Laburista. Dawk is-sniet kollha il-pensjonanti ma ħadux żieda waħda. Kien hawn li Aġus ra xamel biex jixbor l-argument tiegħu u minflok jaċċenna l-żidiet fil-kumpens tal-għoli tal-ħajja bil-Ministru Michael Falzon pronti jerġa' jkorreġih. Il-pensjoni mhux il-kola, il-pensjoni mhux il-kola, titħarġ bin-nies, il-kola miżjeda fil-pensjoni. In-nefqa soċjali taħt Gvern Laburista s-sena li għaddiet ammontat għal aktar minn biljun u 200 miljun euro, dan huwa ekwivalenti għal żieda ta' 7.2% jew 81 miljun euro. Fil-fatt fuq pensjonijiet biss, b'riżultat ta' aktar nies li rtiraw u bdew jirċievu pensjoni iżda anke riżultat ta' żieda oħra li tal-Gvern, in-nefqa kibret b'aktar minn 35 miljun euro.